Fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan sar il-funeral tal-Kardinal Malti Prospero Grech. Il-funeral tal-Kardinal Malti beda fil-11 ta' filgħodu fuq l-artal tal-Katedra ta' San Pietru. Ir-rit funebri beda b'dak li jissejjaħ rogito li fi kliem sempliċi huwa dak li jirreġistra l-għeluq tat-tebut fid-dokument uffiċjali bħalma jsir fil-każ ta' kull kardinal li jmut. Imbagħad iċ-ċerimonja fil-Vatikan tmexxiet mill-Kardinal Giovanni Battista Re li huwa viċi dekan tal-kulleġġ tal-kardinali. Fl-omilija tiegħu huwa sellem lill-Kardinal Malti mwieled il-Birgu bl-isem ta' Stanley Grech. Huwa qal li l-Kardinal Grech dejjem sab il-ħin li jwettaq il-ħidma pastorali tiegħu u l-mowt tiegħu ġie tal-arrieda. Il-Kardinal Prospero Grech kien bniedem tal-Knisja u ħabb lill-Alla. Sa ftit ta' sigħat qabel ma mar ant il-mulej kienet jiekol mal-komunità Agostinjana, spjega l-viċi dekan tal-kulleġġ tal-kardinali. Il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku ippreseda l-aħħar parti tal-funeral. Intant il-Kardinal Malti li miet fl-età ta' 94 sena ftit wara li ddaħħal fl-Isptar ta' Santu Spiritu f'Ruma ta' kontribut qawwi fiħdan il-Knisja Kattolika. Huwa kien għamilha ta' medjatur bejn il-Partit Laburista u l-Vatikan fuq il-kwistjoni tas-sitt punti ta' Dom Mintoff. Fil-fatt fl-1963 kienet saret laqgħa bejn Dom Mintoff u dak iż-żmien il-Patri Agostinjan Prospero Grech ġewwa Ruma. Iktar tard Prospero Grech kien ressaq l-argumenti tal-mexxej Laburista quddiem il-Vatikan. Dan kollu kien sar bħala parti mill-isforz tal-Partit Laburista biex il-kwistjonijiet bejn l-Istat u l-Knisja jissolvow darba l dejjem. Fost is-sitt punti li Mintoff kienet jinsisti fuqhom kien hemm dwar is-separazzjoni bejn Stat u Knisja. Għal-quddisa tal-funeral barra l-Pirjol Ġenerali tal-Ordni Agostinjana Alejandro Moral Anton, il-provinċjal tal-Provinċja Agostinjana Maltija Leslie Gatt u diversi aħwa Agostinjani u saċerdoti oħra, kien hemm ukoll l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Charles Scicluna, l-Amministratur tad-Djoċesi ta' Għawdex u Pro-Segretarju tas-Sinodu Monsinjur Mario Grech, flimkien ma' numru ta' isfijiet oħra. L-Istat Malti kien rappreżentat mill-President ta' Malta Dr. George Vella u s-Sinjura tiegħu Miriam Vella. Il-Gvern Malti kien rappreżentat mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela u l-Ambaxxatur ta' Malta l-Istat tal-Vatikan Frank Zammit. Sa dan it-tant il-Provinċja Agostinjana Maltija għadha għaddejja bit-tħejjijiet biex fil-jiem li ġejjin il-ġisem tal-Kardinal Grech jinġieb hawn Malta. Il-ħsieb huwa li ssirlu qudiesa preżenti katevere li tagħti ċ-ċans lil dawk li jixtiequ jagħtuh l-aħħar tislima f'pajjiżna. Fi stqarrija l-Ordni Agostinjana f'Malta qalet li f'dawn il-jiem irċeviet diversi messaġġi ta' kondoljanzi fosthom il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku u mis-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan, il-Kardinal Pietro Parolin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.